Kampanja fil-medja dwar l-importanza tal-foster care waslet għal żieda qawwija fl-ammont ta' tfal li qegħdin jiġu fosterjati. Waqt li bejn April u Lulju tas-sena li għaddiet kienu biss 8 tfal li ġew fosterjati, din is-sena telgħu għal 23 tfal li sabu familja li tiffosterjhom. Dan ifisser li sal-lum 250 tifel u tifla qed jitrabbew f'familji ġodda. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS, Alfred Grixti, saħaq li permezz ta' din il-kampanja aktar tfal sabu wens u mħabba f'familji ġodda. Nies illi ġew jistaqsmu isma' fiex ikkonsisti l-fostering, xirrid nagħmel biex insir foster carer. Is-sena l-oħra kellna 18 persuna, dis-sena kellna 46. Jekk aħna naraw l-assessments li saru, is-sena l-oħra kellna 7 dis-sena 24. Ġifieri assessment huwa li jkunu segwow il-kors u mbagħad aħna nirreferuhom lill-fostering board biex japprovhom jew le. Is-Sur Grixti spjega li tul il-kampanja saru bosta interventi kemm fuq televiżjoni u radju waqt li xandru bosta esperjenzi ta' foster carers ta' ħaddiema soċjali li wkoll għenu biex iktar tfal isibu familji li jilqawhom. Dwar il-miżura tal-Gvern li jżid il-benefiċċju għal foster carers minn 70 għal 100 euro, il-kap eżekuttiv tal-fondazzjoni qal li din għenet mhux biss foster carers ġodda, iżda wkoll il dawk li kienu ilhom snin irabbu tfal bożda kbira. Kien tajnuna kbira għal dawk il-madwar 250 familja li diġà jiffosterjaw. M'hemmx dubju u ma rridux nieħdu l-kredtu kollu waħedna illi il-fatt li hemm dak li nsejħulu Child and Care Benefits żdied u dik hija żieda ta' 40% minn 70 għal 100, minn 70 euro għal 100 euro fil-ġimgħa jgħin ħafna. Il-fondazzjoni qalet li l-kampanja swit madwar 13,000 euro u qed tirrakkomanda l-kontinwazzjoni ta' din il-kampanja fid-dawl ta' riżultati pożittivi li ġabet magħha.